Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Nilqawkom għal programm ieħor Aroma Kitchen magħna tlieta Iva. Isma' l-aħħar ftit programmi, guys. L-aħħar ftit, u attendari għax ħadd xata daqsxejn mhux ħażin, il-weekend li għadda. Li affarijiet issa żmiena. Isma' taf kemm ili ngħidlek biex tindilek jekk tmur ġo x-xemx? Intlikt Manuel, imma b'xiex biż-żejt taż-żebbuġa jew sun factor 50. Mayonnaise. Kien factor daqsxejn baxx, u mbagħad indunajt li kien bronzer jew xejdulu. Għadda kont jgħal glitters. Jaw kien tal-Lian, mela. Lian, ejja, come on. Għamil label fuq. Suppost, tal-girlies bil-glitters u l-bronzato. Xaqlek bil-glitters naħseb. Bil-glitters kien ħelu fuq, ħanejlek. Xiraba nidilkek bil-glitters? Kont se ngħidlek x'tagħmel. Isma' guys, illum għandek ta' riċetti bħal kull programm, riċetti tajbin għal-sajf, imma qabel ngħidulhom san sajru. Jien hawnhekk għandi il-vouchers tal-kompetizzjoni gwida. Da xogħol ħanħallek ħallini nagħmlu darba. Għalek, għalejdu idejku. Darba. Qabel programm. Isma' mela tinsewx hemm il-Gwida Magazine, ċidu tirrispondu mis-sosjelija ikteb riċetti li saret din is-sena minn Ottubru. Sena li għaddiet propja ma' din is-skeda. Mela Teresa Tart Cheesecake Easterness mingħajr gluten. Dik kienet riċetta tiegħi jew tiegħek żgur. All right, mela. Teresa Tart, proset. Min żebbuġ. Bit-tajt il-preċiż ta' Shrepped, tiftaf shrepped di sinjura. Mhux ikollok miktub Manuel. Mela rebħet hamper minant Camel Brand, kif ukoll valuta 30 euro, kif ukoll hamper minant President, eżatti, 30 euro. Ħanħallu dawn għanik fil-ġemp, ħanżomma din. President minn Mill-Verdala, Għajtu hija. Għal-flus. Meta jħalsun in-nies u nitfaħħom hawnhekk. Maħna ħansajru xi ħaġa. Sansajru. Jiena ħanagħmel sushi. Imma ħandaħħal il-ġobon fihom, għajdli għalfej, għax hekk. ħabba l-fetti. Isma, sa tagħmel xi ħaġa veġitarjana xin vegetarian. Mela le, nistgħu nagħmlu ftit bil-ħut u ftit veġitarjani. Iftakar għandi plattaġin, gluten free, tar kif takartik ukoll. Imma dak x'għandu miegħu? Mortadella. Ma nħobbix. Oh, ma dovfi. Imma għandi sushi. Għandi sushi. Ragu tal-mortadella maġin gluten free u terġgħu tgħid high in fiber għax nuża brown pasta. Proset. Ħatamel fett miegħu? Għajdi nassa serm. Ħanamel papra fuq patata bil-pancetta u l-asparagus. U tikellem li fuq il-fett. U bis-sos tal-frawli. L-asparagus u l-kolessu taf kif isparaħuli. Ma l-asparagus. Mela, u ħanamel vitella ħanimlija bil-tin għaw bil-figs insomma u bil-ġbejniet. Bil-tin tajjeb kien fin, tin u figs. Ekku, tin imma dried, Manuel. Dried fig, teħilli, Manuel. Tajmin dawn, għandu. Le, blensato sandinnies. U kif ħataħdem ir-riċetta. Bin-nies. Mela, jiena hawnhekk illum. Taħan is-sitċa ħamad. U ħanamilha mbagħad fil-breadcrumbs frisk bir-rosemary. Okay, jiena għandi. Ġiri għamiltu għentkom, jien għatma għamilta. Il-goat's cheese, ġbejniet moqlija. Ekku fil-panura. Għax l-lum għet namlu translation. Gluten free, ħanamela gluten free għax nishtiq induqa. U kol għandi insalata hemmhekk bil-kuskus, bacon u asparagi. U għandi wkoll żewġ affarijiet għall-breakfast. Ħanamel il-breakfast smoothie kif ukoll il-breakfast bowls. Ħanużaw il-oats, yogurt, cranberry juice. Insomma, naqrawha. Jisari li għafet titħaq. U l-frozen berries. Ġej biex qed iddoq. Isma' mela jiena għara salaq xejda u xuqti koll-jum li rajjeb. Ma mux għani koll iktar. Mela SMS question tal-lum, grazzi Vittorio. Mela għandkom ċans tilbu dan il-rigal minn għand koze kazet jider fuq il-screen minn ftit minuti ora dak il-forfet pala dish fejn tista' tpoġġi appetizers u affarijiet kif ukoll ikla l-tnejn għand Aaron's Kitchen. Hemmu l-forfet. Mela l-asparagi ġej minn l-infamilja
tal-basal u t-tewm, il-karfus jew il-brunġiel 5061516 bir-risposta tajba kull SMS juża 58 cents u tistgħu tirbu dawk il-rigali. Faċli ħafna. Kull ma trid, xi trid tagħmel biex tkun taf, Manuel? Mhux tidħol fuq il-Google. Jew tara kuljum, normalment kuljum ikun Xi ġifieri x'kuljum? Normalment hekk tagħmel tara kuljum. Ġifieri, kuljum xi mela asparagus għandu kuljum. Ma mhux kollox ikollu l-kuljum. Asparagus x'kuljum għandu? Jien naf, eżempju Aquilina, eżempju, fimt? Aquilina ma linx asparagi. Isma' ħajbda jsajjar seħibna tax. Jiena bdejt insajru Taf li ħadd nofs minuta mir-riċetta tiegħek. Naħseb l-aħjar nibdax tal-kuljomiet illum tixaxa ġdida. Mela, jien qedtilkom li ħanagħmel il-sushi, kif ukoll qedtilkom li ħanagħmel ragu tal-mortadella. Issa hawnhekk għandi diġà r-ross li qed nagħmlu sushi. Huwa ross. Ovvja, qed nagħmlu hawn. Huwa ross partikolari meta tagħmlu sushi. Importanti li tażlu il-ross għal apposta sushi. Tara ħafna drabi kun indikat li huwa sushi rice. Dak kien jista' jisbal once li sajru titħallih mitfi u jassorbi il-kumplent tal-ilma. Il-proċess kien hekk. Ħsiltu darbtejt l-darbiet, taraw lu għajtlu kemm mill-lamtu tiegħu, kemm stajt. U mbagħad lamtu. Għal kull 400 gramma nagħmel 650 millilitru ilma jiena. U niftaħhom jagħlu 10 minuti. U san ħallihom dawk l-20 minuta hekk fil-ġemp, ħalli ovvjament il-likwidu li għatfadallu jkompli assorbih. Qiegħed jistimja ruħu prattikament hekk. Issa il-proċess tiegħu norilkom però fit-tieni slot. Il-sushi rice għandu ħafna stoġis, ħafna gomma biex iżomm sticky. Importanti anzi li tħallu l-gomma fih għal xinkella ma tidx biex tqattawhom jitfarkulkom. Issa, ir-ragu tal-mortadella. Ragu tal-mortadella ġiet nifras, fis-sens li l-idea jiġi hemm il-bolognese. Imma minflok qed nuża l-bolognese qed nuża l-laħm tal-mortadella u il-proċess huwa pjuttost ugwali għaliex kull ma ħanibda huwa b'qalja ta' ħxejjex, il-karrotti, il-basal, it-tewm, l-iskuk tal-karfus. Ġara. Xejjed niċċekkja l-Vittorio. Titrombja? Sek tal-Pirates of the Caribbean kont. Nara xejjed. Mela. Nfajt fuq il-brown sieħbi għas-sajf Iva, ħanejd. taħsib lun. Appuntu, tajb li semmejt, għaliex apparti li qed nuża l-gluten-free pasta. Integrali wkoll. Hija integrali, issa meta inti tmur għall-fiber, pasta tal-fiber, ovvjament jgħinek tiddiġġerixxi iktar. Ħafna drabi il-problemi ta' dawn li jiklu l-gluten, jiklu l-aġin, whatever, tħossok ħafna tqil wara. Meta tikol gluten-free pasta diġà qed tħossok diġà aħjar. Aħseb wara meta jkollok diġà farfet. Bħalissa il-fiber moda ħafna. Imma nistgħu ngħidu l-verità, mhux qegħdin ngħidu l-ħobs abjad mhux tajjeb, imma il-wholemeal, il-brown huwa ħafna iktar aħjar għalina hija l-verità. Mhux kulħadd iħobbu. Mur eżempju l-għadira bħalissa. Full problema. Kollha dajjes għal-fiber ikun hemm. Jien qed joġobni ħafna il-black rice, brown black rice. Huwa ħafna iktar. U ross iswed. Imma anki, once li juġ b'eżempju il-mami daqqiet qalt lejja għadu wiebes. Qalt li ma dak huwa stil tiegħu. U ħafna tal-gidma iktar vera, però. You either like it or you don't. Imma jien vera joġobni. Però t-tomati jom bat iktar fragranti, iktar tajba. Mela, jien vera joġobni. Mela, it-toqlija tal-ħxejjex asħuwa war mażiet pratikament, għaliex xtaqt li hawnhekk kemm jista' jkun noħroġ tomit tal-mortadella aktar milli nagħmel xi ħafna rosemary jew ħabaq jew thyme. It-tomit tal-mortadella dal-platt tal-aġin kull ma. Tal-aġin? Iva, ntfaw jali ta'. Jali ta' biex tkun ta'. Mela nżidu l-melħ. U din hija ħaġa oħra importanti li titfgħu l-melħ fl-ilma. Għaliex l-aġin ukoll għandu toma, ġifieri. Mela. Importanti li l-ilma. Tibda tieħed toma minn issa ovvjament. Tkun issiżinjat. Ekku. U daka telaq fil-borna. Dana jieħu 150 grams, ifimni, żewġ porzjoni of ftit. Il-ħin qed nara ta' kemm Mela l-ħin joħodlok 20 le. 5 to 6 minutes qed jgħidlek hawnhekk. Terġa' ġifieri 5 sa 6 minuti. Avolja pasta integrali, xorta il-ħin waqt il-ħin tiegħu. U 6 minuti, iktar minn normali. 6 minuti mhux ħafna. Issa, żidna wkoll daqsxejn ċili hawnhekk. Ħalli it-salza ntu dik id-daqsxejn ta' pikkantezza. Toqgħodx tagħmel għax kien hemm xi ħadd li kien jagħmel għall-ħin kollu kien iqabbiżieli. Taf ġaralu? Kemmu kiesa. Mela,
Konna din ngħidu. Nista' nispjega Susani. Grazzi tal-opportunità. Tagħmlu l-istess waqt ir-riċetta tiegħu. U le daw l-affarijiet. Irid jitgħallem xi darba li jagħmel lilna, irid jitgħallem li jiġi fuqu. Se nagħmel waħda bħal dawk, tiftakar meta kien ġok tal-vajba u ġik bil-daw. Le, mhux dik, il-horns tal-midi. Ġew id-nejja. Dak ukoll kien ġabu Iva, dak ġew id-nejja. Jonathan, Għamil 5 minuti ma nisma' xejn. U tant tajjeb ma tismax ta' fil-ħajja. Kultant tajjeb ma titkellem inqas ukoll tamma. Nil, laqasilek miż-żewweġ sena u diġà nisimgħek titkellem hekk. Ma tantx wassignat tajjeb. Żomm waħda. Jiena meċċek, jiena lek tajjeb ma tismax kont qed ngħid għal daw il-kummenti li qed tgħadduli. Kif xielu idaw wara. Miskin. X'taħdem int avukat? Hija part-time. Għandilek kart bil-but. Mela issa tinqalli il-mortadella bl-istess steps eżatt kif qed tagħmel bolognese. Minflok qed nuża l-kapuljat tal-ċanga d-darba qed nuża l-mortadella. Mortadella. Daqsxejn bit bajda. Isma' mortadella oriġinaljament ma darritlix ti eżatt. Mortadella di Bologna, Le, kienet isir bil-ħmir, Iva. Mela, bil-laħam tal-ħmir. Anzi, bil-bal propju, għax daw fil-monastiri kienu jagħmluha. Il-ħmir vudri id-donki il-raġel biex niftehmu. Ikun ippassarjat. Isma' ħanejdek hekk pereżempju hekk tmur daw il-pizzeriji tipiċi Napolitani, tara ħafna bil-karpaccio d'asino u l-mortadella d'asino għadha tintuża ħafna. Għedin jgħidulna li jrid jibda jsajjarni. Kif ħarbu l-minuti l-lum, mela, l-imbita jevapora, nżidu l-polpa tatta da minħallu għassir dawk il-10 minuti, ovvijament l-ingredienti huma kollha misjurin, u mbagħad inħaltu ma dak l-ġin. Inta tibda sajjar sabi. Ija, ma waqafx sejt int. Mela. Ukoll. Mela, dejjem ħanibda ħaneħħi dal-globu minn qudiem għax jisniet naqra l-futur. Tiegħu. Mela, tajjeb wisq. U hekk hawnhekk bdejt bl-ewwel riċetta bdejt bil-mod għaliex kelli bżonn inratta pit-tin, qed tifhimni allura fajdik it-toqlija bil-mod bil-basal u t-tin. U issa wara ħankompli billi nżid miegħu daqsxejn ta' ġbejna għaliex ħanużah biex nagħmel minn dawn l-imbirkin involtini tajjeb mela żommara ta' l-borġa bis-sikkina għaliex uħil daqsxejn. Ta' xiex, Nil, ta' xiex? Ħanuża ġbejna għaliex fl-aħħar mill-aħħar ħana ma nafu kull riċetta trid tibbilanċja daqsxejn. Allura użajt it-tin li huwa pjuttost ovvjament ħelu u magħha allura ddeċidejt li nuża ġbejna tal-bżar. Biex inkun issa. Ejli. Isli qed tgħidilna li ħadd immuvja f'dar ġdida fil-preżent, fil-futur, insomma qari. Iżra siġra tat-tin inti, Ejja, nħobb nużaħu. Imma toħodlok ħafna spazju. Ma jużani il-taħ. Nħobb nużaħ. Isma' xi biċċa ġbejna żejda. Iva, ta' inħobb il-verità nuża l-frott in ġenerali, għax anke riċetta l-oħra infatti ħanuża l-frawli, ġifieri. Sorry ta' hawn xi biċċa ġbejna żejda u mela u jkompli sajja mhux jaqtali biċċa. Mela jiena ma rridx inżoqqilek ħara. Ara hekk tara mhix ixtaddi fil-ħajja. Għandek galletta l-maħħa? Għaddin tkessħu. Mela, tajjeb ħanaqbad il-vitella hawnhekk. Issa, il-ġabon fajtu qabel hawnhekk fit-taġen, ovvjament ma ħallejtux fuq in-nar issa, nħejta minn hemmhekk qod baxxila Manuel li qed Mela. Proset Manuel. Jew nitfija. Tfija tajjeb hekk. Fajtu hemm il-ġabon ħelħaq jaqadli. Issa hekk minn hawn ħanitfa' hemmhekk. Tajjeb. Malli jiksaħ jaqgħad iktar u hekk. Ishom pockets. Eżatti, involtini fl-aħħar mill-aħħar ngħidulu aħna. Ek, waħda hemmhekk. Nakin naqratin. Jiena bħalmet inħobb nuża ħafna il-frott u issa fuq il-parir ta' sieħ bjerin probably nagħmel anki siġra, naħdem fuqha, investiment. Tista' tiżżomm però importanti tan-naspli għax inħobbhom jien. Ejja, xi darba jkolli għalqa sħiħa. Naħdmu fuqha. Mela, importanti meta użaw il-frott, però nibbilanċjaw eżempju jekk ħatuża it-tien eżempju f'dal każ użajt il-bżar skużani, il-ġbejniet tal-bżar, ovvjament trid patti b'xi ħaġa nkella tiġi ħelwa ħafna. Mela ħana li għantu hekk mhux ta' taqdini. Mela, dilka mustarda, ma tafx Manuel b'xi mod ma nirranġaw xi ħaġa.
Dilka mustarda viva hekk. Mustarda nuża Franċiża. Insa tagħmel il-fractal hops fil-wiċċ biss jew kull naħa, kull imkien. Ma ħanagħmel hekk. Tajjeb, ngħaddih daqsxejn. Ta' tagħmilha. Eżatt, issa nagħti dilka bil-maqlub. Ekku. Tajjeb, nagħti dik id-dilka l-oħra. Ħanejlek da jiena, issa ħandaħħalhom ħannutihom toqlija ħafifa fit-taġen u mbagħad inkompli forn. Ġifieri mhux da jekk anzi jekk tridu tista' ma tagħtuhom xejn toqlija, però bħala toma nemmen li jiġu daqsxejn aħjar jiena. Hekk, ġifieri waħdek. U anke bħala breadcrumbs, il-breadcrumbs jieħu dik naqra ta' żejt fuq, jiġi naqra iktar golden brown nara jien. Mela hekk kara, xejjem. U da wara kollox mhux ħanitfaħħa deep fried, ġifieri m'hemmx għalfejn il-breadcrumbs ikun daqshekk mimdawwar sew. Ejja imma hekk. Jiġi tajjeb. Very nice. Sa servi magħha. Mela, ara ġejja. Issa dik toqlija bil-mod iktar tard. Tajjeb, ħaneħħudha min-nofs. Ekku. Issa, magħha ħanservi. Ma ftaħx qed titfa' taħt il-mejda. Mela. Għax illum sib taffrit bis-saqajn mill-ġimgħa l-oħra. Istra, Irridu nduruh sewwa, Manuel. Jimxu weħidhom l-affarijiet. Mela, naqbad prattu ġeralem. Mela, naqbad brunġila, ħanqattaħħa kwadra, ħanabel tip ta' insalata taħta. Tajjeb, ġifieri naqbad. Ekku. Nil, l-asparġi ġej mill-familja ta' xiex, il-basal u t-tewm, il-karfus jew il-famuż brunġil li għandek fidejk. 5061516 bir-risposta tajba għandhom ċans ta' ġimgħa biex jirrispondu kull SMS ta' 58 cents. Tistgħu tibru rigal minn Koze Kaza kif ukoll ikla tajnant Aaron's Kitchen. Mela, Manuel, ħanservija dil-vitella li jemlejt issa, ħanservija fuq tip ta' parmigiana, però interpretata mod ieħor. Meta dal-parmigiana tajjeb, ovvjament ikun hemm il-parmigian, però jiena darba ħnamela bil-bufala. U mhux ħandamela au gratin jgħidula bħal meta daħħalha l-forn, le. Ħanamela b'toqlija ta' brunġiel hemmhekk. Jew se tagħmilha layered stacks imma mhux imsajrin. Taħlita, ħadkun insalata. Jiena kull ma għamilt ispirajta minn dak l-istil. Mela għandi ta' dam, kull ma nagħmel qattaw kwadru hekk. L-istess mod kif qattajt il-brunġil, tajjeb. Nitfgħu ta' dam oħra. Sa tħalli ħinejda kif sa sajru. Sa tħalli ħinejda. Hekk kif inhu Iva. Hekk. Tajjeb, issa għandi mozzarella di bufala. U inti tissajri il-brunġil u sa żidu mbagħad. Eżatti. Mat-taħlita hemmhekk. Miegħu għandi wkoll daqsxejn insalata friska. Issa noqdu attenti, ma naqbdux nitfgħu l-insalata u l-rocket, ġifieri l-insalata kmieni, dak inħalluh dejjem l-aħħar ħin għaliex malli jixxarrab ħajjitbilta u ħajjinżel. Jekk ikun każ fejn vera tridu tħaltuha minn qabel, idealment minflok tużaw baby spinach għaliex jiflaħ iktar. Tit walnuts. Eżatt, issa kull ma rridu nħaltu dak, tajjeb u daqsxejn rocket fl-aħħar. Isma' Manuel, imma xejn riklam ħalli issa niġu lura. Ħamu ġolfina. Ciao. Blue Angel hija ditta ta' tuna ġo sunflower oil, rinomata għall-aqwa kwalità u konsistenza tagħha u wissa flanda aktar konvenjenti biex tiftaħha. Uża Blue Angel tuna ma' diversi ikliet bħal insalati, ross, hops u dips. Mela ixtri tuna tal-aqwa kwalità b'kontenut akbar mid-ditti l-oħrajn. Għażel it-tuna tad-ditta Blue Angel. Segwu l-programm Aroma Kitchen għax illum wieħed mix-xef se juża prodotti minn Holland & Barrett. Holland & Barrett. The good life. One night can change your life. Secure your loved ones with an intruder alarm from Alberta, starting from €299. Għandkom bżonn set bolhom ġdid?
Għand Koze Kaza jsid set boron komplut, 22 biċċa, 1810 stainless steel, b'lifetime guarantee għal 323 euro biss. F'dan is-set issibu l-borma tal-ispagetti u strainer, 4 casserole pots blatu, taġen, chip basket, basin banmery pots, kif ukoll ottien u biċċiet varji oħra. Ma' kull set li jinxtara, Koze Kaza jagħtikom ukoll set ta' 3 casserole dishes b'xejn. Koze Kaza ta' Ħalbalzan miftuħin il-ġurnata kollha. The household shop for you. U aħna hawnhekk lesti għalikom illum bir-riċetti li preparajna, ħanibda bl-ikel tiegħi. Jien hawnhekk għamilt il-breaded deep fried goat's cheese salad, kellna il-couscous salad bil-fried bacon, l-asparagi u spinaċ u għamilna dak id-dressing. U l-breakfast hawnhekk għandna il-breakfast smoothie bowl, hemmhekk għamilna dak is-smoothies kellna l-cranberry juice, yogurt, milk u frozen fruits hemmhekk. U spiċċajnihom mbagħad b'dak id-disin ta' frott fil-wiċċ u hawnhekk għandna smoothie glass. Tolkom għazzaw xuċetti tiegħi. Xikla dik għal-filgħodu Manuel. Mela, hawnhekk għandi il-sushi. Ħavarjajnihom hemm ftit bil-frott tal-baħar, bil-salamun u bil-crab sticks u l-oħrajn ħallinihom veġitarjani, però id-differenza li użajna il-ġobon fihom dawn. Sbieħ immens. Grazzi. U hawnhekk għandi l-aġin li għattilkom huwa whole grain ukoll apparti l gluten free u użajna ragu tal-mortadella miegħu. Proset. Tajjeb, jiena fuq dinna ħamil dawk l-involtini tal-vitella bit-tin u l-ġbejniet tal-bżar u l-krassajta u kodda xej rosemary u fuq in-naħa l-oħra għandi s-sider tal-papra u għamilta sos tal-frawli. Proset, guys. Nirringrazzjaw is-sponsors tal-programm tagħna bħal dejjem, nirringrazzjaw il-Silvja Zoppardi tal-li tipprovdilna il-ħut għall-programm tagħna llum kellna is-salamun fil-programm, il-crab sticks. Nirringrazzja lilkom ukoll telespettaturi Chef Farron Neil, Vittorio e tim kollu tagħna. Sekku, tinsewx il-Facebook page tagħna Aroma Kitchen u l-website acesteinentertainment.com. Itlu fis-search u hemmhekk isibu ir-riċetti kollha tal-programm u mijiet u eluf ta' riċetti oħrajn. Aħna nerġa' nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Aroma Kitchen. Nintaqgħu. Ciao. Crafted with the finest ingredients for a delicious dessert. Carte d'Or. Ooh, dessert. Low in fat. Ready in 3 minutes. Ainsley Harriet's Couscous. 25,000 miles of flavor. Holland & Barrett, the good life. Redelmar jintroduċu tuna chunks ġewwa sunflower oil. Tuna ta' kwalità superjuri, ideali għal malħobs biż-żejt, wraps, pizza, aġin, dips u insalata. Ġo kontenitur konvenjenti biex jinfetaħ. B'sors ta' proteini u omega-3, ideali għal min għandu s-saħħa tiegħu u tal-familja għal qalbu. Ir-riżultat finali ta' kull ikla jiddependi fuq il-kwalità tal-prodotti li jintużaw.
Għalhekk Redelmar, kwalità superjuri. U issa bi prezz iktar kompetittiv. Reġile 0% fett. Reġile huwa l-ħalib ideali b'toma bnina li jgħinek tuħsib saħtek u l-figura tiegħek. Reġile, għal-familja kollha kull ħin tal-ġurnata. Meta tirreċikla dejjem jaqbillek u bil-kampanja iġbor u irbaħ tal-Waste issa jaqbillek aktar. Irreċikla l-fliexken tal-plastik u issa wkoll il-bozzots u tista' tirbaħ premji sbieħ kull 3 xhur. Żur il-paġna tal-Waste fuq Facebook għal aktar tarif. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. CME Finishes issibulhom garaxxijiet motorizzati jew manwali bi switch jew remotes. Għandhom għażla ta' twieq u bibien tal-PVC jew injam b'insulazzjoni mill-aqwa. CME Finishes issibuhom ġewwa f'Gura. Bajjada New Energy għal panelli tax-xemx b'garanzija ta' servizz professjonali u effiċenti. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 21 807 123. Ninsab għand Koze Kaza ta' Ħalbalzan fejn isibu għażla kbira ta' platti biex issebħu l-mejda tagħkom. Platti ta' kull varjetà, moderni u klassiċi, dissinju kuluri għal gosti ta' kulħadd bil-prezzijiet għal but ta' kulħadd. Dawn il-platti jistgħu jinxtraw bħala set kif ukoll individwali. Jiġifieri, tistgħu tixtru l-biċċiet u l-kwantitajiet li għandkom bżonn. Il-platti kollha li qegħdin taraw hawnhekk jistgħu jintużaw fid-dishwasher, fil-forn kif ukoll fil-microwave. Għalhekk, inħeġġixkom biex tiġu taraw is-selezzjoni vasta ta' platti għand Koze Kaza ta' Ħalbalzan. Mela, tajjeb ferm, mela. Ħanibda it-tieni riċetta jiena tajjeb u ħansajr il-papra, tajjeb. Bħalma jgħidu dejjem, eżatti kwak. Meta sajru l-papra, importanti tnatfu daqsxejn ix-xaħam żejjed minn mal-papra, tajtu daqsxejn ta' qasma hekk fix-xaħam ukoll u fit-taġen taraw żejt xej kieku imlejt il-sħabi kollha, infatti xejn mhuwiex tal-Magics. Jeb, issa daqsxejn ta' melħ, daqsxejn ta' bżar fuqha u hekk il-mument fejn nitfgħuha tibda ssir. Taġen dejjem saħnuh daqsxejn mhux ħażin qabel. Ekku ħalli intuha tixwita tajba. Issa, na darba tfajni hekk, melħu bżar minn naħa l-oħra. Ekku. U nħalluha tibda ssir hemmhekk. Xi ħaġa oħra li għalħaqta minn qabel hija dawk il-vitella tal-ewwel riċetta bħal-metta rawha. Tajta tixwita ħfifa fit-taġen, issa minn hemm dak fl-aħħar ħin ħandaħħalha fil-forn. Tajjeb, għamilta fuq karta forno. U nibqa' narifa. Issa mela, hawnhekk ħanaqbad il-frawli. Tajjeb ħantajrulu ovvjament ġira fuq u naqsmu ferba hekk. Sarattant għaddejja il-papra hemm tfexfex fuq in-nar. Tajjeb. Ekku. Tidher li min-naħa waħda hija lissa. Allura ntuha waħda min-naħa l-oħra. Bħalma jgħiduni jiena nħobb inżomm daw il-friket u maref u hekk. Ikunu fl-ilma. Jekk tagħmlu bħali u attenti li qabel iddaħħluha ġod taġen biż-żejt ma jkunx fiha, ma jiena bħalment kun hawn sieħbi nagħmlu tnejjek jew tnejjek, però mhux dirett ġod taġen tajjeb. Mela, ħanqatta dawk in-naqra frawli oħra li fadal. Għaliex issa ħankun qed nużhom. Attent Manwela x'qed itgħajjar ix-xaħam ta' dik. Ekku tajjeb mela, dik nissu neħħuha minn hemm. Għaliex issa ħankomplija issir fil-forn, noħorġu dix. Issa noħorġu, nażlu wieħed sew. Hekk jew hekk. Kull ma jkun jonqosha huwa bej wieħed u ieħor meta jkollok papra dak id-daqs. Isu nikkalkula tiha 9 minuti forn bil-180, m'għandekx għalfejn iktar, però ovvjament da jiddependi wkoll il-gossi tagħkom. Mela, ix-xaħam tal-papra ħallejtu hemm. Ħanitfa' il-frawli. Tajjeb,
U biex insaħħaħ it-toma naqqat iktar is-sos ukoll ħantih laser. Mela. Ntih ċansa xejn karamellizza la darba temperatura ir-rolja, mhux roħod li ħafna ħin. Nqalbuh daqsxejn. Ekku. U issa fidej għandi ta' sambit mhijiex għalija, però hija għal da sos li kif naraħ jibda jieħu daqsxejn oħra kulur. Pratikament isu qed jgħidli tieni l-inbit u ekku ħanamel jien. Proset, mela, ħallu hemmhekk issa jibda jkompli s-sos jinġibet jaqat raħta karamella, tixxaw raħta karamella Manuel. Leħet naħseb is-xambit lixxhom. L-inbit qed inxhom. Eżatti, għax imbagħad jibda tila l-fwar tal-inbit u ovvjament u iktar b'saħħtu. Mela, issa, x'parata ħanservi magħha? Mela ħanagħmel daqsxejn parata daqsxejn iktar mielħa għaliex hawnhekk mur fuq il-ħelu daħħalt il-frott, allura ħamur fuq parata mielħa. U għalhekk ħadd il-panċetta, mela, ħanitfa' l-panċetta hemmhekk. Ħanuża l-asparagi. Tajjeb, ħanuża asparagi tal-friża. Ekku. Mela, nitfgħu oħra hekk. Tajjeb ferm. Ħanejnu dik il-panċetta wkoll daqsxejn oħra butir. Hekk. Għavoljet far darbtej ftit fajt, ġifieri, tollu x'inkwetaw. Għaliex il-panċetta fija nfisha wkoll tinsewx fiha x-xaħmijiet tagħha. Ħanqatta l-asparagi. Ekku. Issa, normalment meta dawn forsi ġi parata bħaldi ma' plat li ma jkunx fih daqshekk frott kieku nissa mmur anki daqsxejn nutmeg jew daqsxejn mix spice fiha. Imur ver, pero ma xtaqx nesaġera fit-tomiet, ħalli aħjar toħroġ it-toma tal-frawli mal-papra. Ekku x-xaħmijiet u ħarġu, u issa intih l-asparagi. Unqalbu ftit, tajjeb ferm, u mbagħad ħanispiċċa bil-krema. Manuel, il-krema tiegħi u xekax. Iva. Qed nara mħalta mal-ingredjenti tiegħek. Tajjeb ferm. Ekku. U ekku. Issa, hawnhekk għallejt il-patata bil-less. Il-patata s-soltu meta tagħmluha l-max talluha tal-imot li ġiba vera radba. F'dal każ ma rridtix radba immens, għaliex irrid li tkompli tassorbi daqsxejn tomiet u xaħmijiet li jien għandi hemm ġew. Allura għallejt ras li kieku wisni ħanikola hekk sħiħa. U mbagħad saffejta sew mill-ilma u issa kull ma nagħmel nitfaħ hemmhekk. U għanħalija bil-mod it-tek-tek u rinġibet bil-kwid il-kwid. Hawnhekk nitfa' naqra bżar, però milħ noqgħod daqsxejn lura, il għaliex għandi ġamluha. Mela, min għandi? Għalant Manuel. Grazzi, jien hawnhekk ħrixt it-tieni ġbejna minn ġo żejt, ovvjament dawn iridu naqluhom. Importanti kif għatilkom il-ġbejna tfajta ftit ġol freezer once li jien tfajtila l-panura, sempliċiment biex meta nsajjara ma tinħalx kompletament. Mela hawnhekk għandna l-affarijiet għall-insalata. Mela, kull ma għamilt sajjart dak il-bacon u asparagus, waqt li kienu qegħdin isajru Neil u Aaron, okay? Għandna hawnhekk dak il-kuskus li sajjart ġol borza hawnhekk ara ftaħtu u tfajt ukoll il-weraq tal-ispinaċi. Baby spinach. Dak id-dressing li għamilna fil-bidu tal-programm. Ħanitfa' nofsu issa, ħalli ftit għall-aħħar, kull ma sa nagħmel ħanħawad kollox flimkien. Mela din l-insalata kull ma sa nagħmlu ħanservu flimkien. Ispinaċi mal-kuskus li għandu dak id-dressing biex itih toma, għax fil-verità kuskus ma jkollux toma, jridu nżidu t-tomiet. Mela għandna l-ispinaċi u dik id-dressing bl-asil, it-tewm u l-whole grain mustard. Mela, għandna l-bażi tal-insalata, il-bacon u l-asparagi u għandna l-ġbejna. Dik sa nservuha iktar tard. Mela ħanibdew it-tieni riċetta tal-lum li hija is-smoothie. Issa jiena hawnhekk għandi ir-riċetta għandna bżonn 400 ml ħalib frisk. Issa, li sa nagħmel l-ewwel, hawnhekk għandi il-frozen berries, dan huwa borza ta'
500 grams. Jien rrid nitfa' jisu 250. Ek jogħġbok issa stess. Thanks. Grazzi. Ħanrisqu hawnhekk kara. Loads li sajjarna fil-bidu tal-programm. Nħallu wara. Mela, tfajna il-frott, issa il-frott fajtu l-ewwel. Ħalli ovvjament mbagħad li ma jiġrili xuwa li ikolli l-likwidi għaw ġew nibda nżid il-frott u jibda jtir kull imkien. Issa jinxtam, ekka jinxtam, mela. Ħanżidu hawnhekk il-ħalib. Ħanżid ukoll għandna bżonn il-yogurt. Issa this is a breakfast smoothie or a breakfast smoothie bowl. Ovvjament ma nixtieqx li nagħmilha merqa żejjed, okay? Għax ovvjament jekk nitfawha ġo cereal bowl bil-frott fuqha, ovvjament il-frott sa jinżel. Mela. Għandna ftit cranberry juice ukoll. Ekku. Issa nagħmel ukoll ħanżid naqra iktar minn dan il-frott. Issa, kumma sa nagħmlu nibblizzjawh. Hawnhekk għandi selezzjoni ta' frott, għandi blueberries, raspberries friski u frowli u għandi l-pistachios. Dawn kull ma sa nagħmel, once li nlesti din ir-riċetta, ħanferraħħa jew ġo dawn it-tazzi, jew inkella ġo cereal bowls. U niksuhom b'naqra frott u dak loads. Ħanagħmlu din l-ewwel. Issa importanti li l-frott ikun frizzat, dak għadu kif ħareġ minn ġol friża biex itik riżultati tajbin. Mhijiex tajjeb hekk il-ħalib ikun sħun, il-cranberry juice ikun, kollox irid ikun jew minn ġol friġu ovvjament il-berries ikunu frizzati. Issa kull ma sa nagħmlu ħanagħmilkom wieħed ġast biex norikom. Fil-verità ħankomplihom waqt ir-riklam għax ma rridx li l-frott jinżel fil-qiegħ. Kull ma sa nagħmlu hekk ara. Naqbdu dan is-smoothie. This is a breakfast smoothie. Hekk ara. Ħanaqbad dawn l-affarijiet ara għandna pistachios. Għalhekk ċi tkun maquda. Għandna l-blueberries. U l-kuluri verament huma sbieħ. Għandna wkoll ir-raspberries. Vera healthy. Għandna l-oats. Breakfast smoothie bowl. U ovvjament għandna dawn il-frowli. Dawn l-affarijiet fil-ħodu. Tajjeb immensu. Itik iktar kargazzjoni, kargazzjoni tgħidha? Qed issalsilili. Tkun iktar ikkargat. Ikkargatu. Kargarazzjoni. Le, ma nafx kif qed. Isma' ara, basically. Dak huwa il-breakfast smoothie bowl. Għandna il-frott frisk, kellna ġo smoothie stess, kellna il-cranberry juice, ħalib. Le, mhux għalissa. Il-yogurt, ovvjament użajna l-oats. U hawnhekk għandna r-riżultati. Issa li se nagħmel ukoll għandi dawn il-jugs, ħanagħmel ftit ġol jugs ukoll. Għandna lesti. Ready to go. Lesti din jgħiduli l-aħħar minuta, ma tinsewx il-televoting question. L-asparġi jiġi minn l-familja, il-basal u t-teom, il-brunġil jew il-basal. Le, basal u tejm, il-karfus, basal jew tejm, jew inkella il-brunġil. 5061516 bir-risposta tajba. Isma' ħan nippreparaw l-aħħar ftit ta' riċetti u niġu lura biex inservu.
Bi-tradizzjoni ta' aktar minn 50 sena, id-ditta Ikondi Presto toffri ikel ġenwinu tal-aqwa kwalità. Varjetà ta' frott tal-baħar, faċli biex tippreparah, b'riċetti mediterranji. Tista' ssajjar b'mod sempliċi billi ssaħħan kollox f'taġen, wara żid l-aġin u għandek ikla mill-aqwa. Ikondi Presto, plat bnin adattat għal kull okkażjoni. Bajjada New Energy għal panelli tax-xemx b'garanzija ta' servizz professjonali u effiċenti. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 21 807 123. Chelsea's boutique in both Attard and Melliha offers a great selection of quality occasional wear by Italian designers, including Cannella. Make sure your next shop is Chelsea's. Open all day in Attard and Melliha. Fost iż-sbujħa ta' Danish Village, issibu post fejn tieklu u tiddivertu mal-familja tagħkom. Il-Great Dane Dynasty Restaurant joffri ikel Ċiniż u menju à la carte, kif ukoll ikel ħafif fuq it-terrazzin. Hekk tridu serata bil-live entertainment jew ikla tal-ħadd, b'selezzjoni vasta, il-Great Dane Dynasty Restaurant ġewwa l-Mellija huwa l-post ideali. Why hassle? At Park Towers Supermarkets, we'll deliver straight to your home, office or boat. Our caring staff will handpick the freshest items and help you save money from the widest choice of branded products. Shopping at Park Towers Supermarkets has never been so easy. With every €100 spent at Park Towers Supermarkets, you get one of these fantastic offers. So, what are you waiting for? Park Towers Supermarkets, where shopping is fun. Irbaħ €500 regali sbieħ oħra ma' Benna. Kull ġimagħtejn ser jintrebħu €500 fi flus, weekend break fi Seychelles Resort, 32-inch LED TV mingħand Forest Halls u Matrix, buffet dinner il-Grand Hotel Excelsior u voucher one for all. Ikteb ismek u n-numru tat-telefon fuq wara ta' kulatu tal-yogurt u ibatom lil Malta Dairy Products Limited, Triq Myland Hamrun. Għal aktar informazzjoni, termini u kondizzjonijiet, żur www.benna.com.mt/competition. Benna, Frisku Malti, l-aħjar. U dim jinsabu ftit prodotti taħt is-selezzjoni vasta tad-ditta Camel Brand. Għandhom ħafna prodotti differenti, bħal hawnhekk l-insalajiet, għandna insalajiet differenti tat-ton, tal-qarnit, kuskus, għandna wkoll il-fażolo, kif ukoll selezzjoni vasta ta' dips. Waħda minnhom se tkun il-favorita tagħkom żgur, hemm iktar minn 10 minn fejn tażlu. Ukoll Camel Brand għandhom selezzjoni vasta ta' żebbuġ, kappar, hemm minnu marinat kif ukoll imqatta, kif ukoll xnejdu għal riċetta favorita tal-ħelwa tat-tork tad-ditta Camel Brand. U ma ninsawx il-ġobon, hemm il-feta cheese kif ukoll il-ġbejni tradizzjonali. Jinsabu mingħand is-supermarkets u l-grocers hawnhekk ewlenin f'Malta u Għawdex Camel Brand. U aħna hawnhekk lesti għalikom illum bir-riċetti li preparajna, ħanibda bl-ikel tiegħi. Jien hawnhekk għamilt il-breaded deep fried goat's cheese salad, kellna il-couscous salad bil-fried bacon, l-asparagi u spinaċ u għamilna dak id-dressing. U l-breakfast hawnhekk għandna il-breakfast smoothie bowl, hemmhekk għamilna dak is-smoothies kellna l-cranberry juice, yogurt, milk u frozen fruits hemmhekk. U spiċċajnihom mbagħad b'dak id-disin ta' frott fil-wiċċ u hawnhekk għandna smoothie glass. Tawkom għazzaw xuċetti tiegħi. Xikla dik għal-filgħodu Manuel. Mela, hawnhekk għandi il-sushi. Ħavarjajnihom hemm ftit bil-frott tal-baħar, bil-salamun u bil-crab sticks u l-oħrajn ħallinihom veġitarjani, però id-differenza li użajna il-ġobon fihom dawn. Sbieħ immens. Grazzi. U hawnhekk għandi l-aġin li għatilkom huwa whole grain ukoll apparti l gluten free u użajna ragu tal-mortadella miegħu. Proset. Tajjeb,
Jiena fuq din naħamil dawk l-involtini tal-vitella bittin u l-ġbejniet tal-bżar u l-krassajta u kodda xej rosemary u fuq in-naħa l-oħra għandi s-sider tal-papra u għamilta sos tal-frawli. Prosit, guys. Nirringrazzjaw il-sponsors tal-program tagħna bħal dejjem, nirringrazzjaw il-Silvja Zoppardi tal-li tipprovdilna il-ħut għall-program tagħna llum kellna is-salamun fil-programm, il-crab sticks. Nirringrazzjaw lilkom ukoll telespettaturi Chef Farron Neil, Vittorio e tim kollu tagħna. Sekku, tinsewx il-Facebook page tagħna Aroma Kitchen u l-website acesteinentertainment.com. Itlu fis-search u hemmhekk isibu ir-riċetti kollha tal-programm u mijiet u eluf ta' riċetti oħrajn. Aħna nerġa' nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Aroma Kitchen. Nintaqgħu. Ciao. Mafgal Mykonos, authentic Greek yogurt, lower in carbohydrates and sodium, easy to digest, high in protein, using fresh Greek milk. Available in 9 different flavors. Mafgal Mykonos, taste it, love it. I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la. Lota, aċċessorji u tiżjin li jintużaw fil-kċina ta' Aroma Kitchen kollha jinsabu mingħand Cose Casa. Cose Casa, the household shop for you.